Qomt darba u ma sibniex hemm l-ommi. Kienet telqet hu ma' dan raġel. Dik l-istorja. Tassew kliem tal-qsim il-qalb. Kif tista'hom tispiċċa tabbanduna lit-tifla tagħha lil dik it-tarbija li xi darba weldet. Ommi telqitna u kelli 6 snin. Qomt fil-għodu ma sibtix hemm. Missier ħut irid jaħdem u mollna ftit ma' nanna. Imma sadattant, sakemm konna għandi nanna kien joħodna missier ħuti għandu u konna ġi abbużati jew minn hemmhekk. Emma huwa l-isem fittizju li qed nużaw sabiex nipproteġu l-identità ta' din il-mara li llum għandha 31 sena. Mara li tistqar magħna kif it-tfulija tagħha ma tantx kienet waħda sabiħa. Għamilt sa 6 snin ngħix mommi u missieri. Minn 6 snin sa xi 14 sena ma' nanna kelli pasta tikraħu. Kien kolli ġildu ommi u missieri. Fil-verità kont minn għalien missieri kien wieħed fil-verità kien ieħor. Ifrit minn maħuti u. B'qalba maqsuma tgħidilna li tant għaddiet meta kienet għadha tifla li lanqas tiftakar li kellha tfulija għax minħabba l-esperjenzi diffiċli li għaddiet minnhom kellha tikber wisq malajr. Qas kelli tfulija ngħidilha jien. Kelli nikber wisq malajr. Prova nifhem l-affarijiet u nipprova naġixxi bil-mod biex nipprova nevita ċertu affarijiet ukoll. Mhux affarijiet ta' tfal u daw. Ġifieri tfulija qas kelli fil-verità. Emma kelmitna dwar kemm ħasset nuqqas ta' omma f'ħajjitha u l-ġenituri tagħha dejjem kienu assenti f'kull esperjenza li għaddiet minnha. Ommi dejjem tagħmel id-dati li ħadd tiġi tarana, ma kienx tiġi, daqqa tiġi, daqqa ma tiġix, laqqas nafu sar minnha. Xejn issek titaċċetta affarijiet kif ikun, imma fil-verità tgħid daw veru tiġru. Ommok titilqek, tqum ma ssibix, parents day ma tiġix, fuq il-park. Kulħadd jara l-ġenituri tiegħu aħna ma narawhomx. Ta' 12-il sena tmiss ma' droga li effettivament matul is-snin saret dipendenti fuqha. Ma setax tgħaddi mingħajrha. Kelli 12-il sena. Bl-ecstasy bdejt. Ġejt overdose bija wkoll. Imbagħad, balli ġejt overdose ma bqajtx immissi droga. Mbagħad rġajt missejt il-kokaina ta' 22 sena. Minn hemm bdejt. Ħadd l-ewwel nifs u għattu wiedi ta' darba tkun mhux se terġa' tkun darba oħra. Fil-verità bdejna nagħtu kuljum u ġejt id-dik talija mbagħad. F'ħabta ta' sena u nofs. Ġejt addiktu. Ma stajx noqgħod mingħajr id-droga. Għalkemm ħafna jaħsbu li d-droga tnessik il-problemi li jkollok, Emma tistqar li bid-droga ma kienx tinsa il-problemi li kienet għaddejja minnhom. Taf li ma kontx insihom il-problemi, ma kontx insihom il-problemi. Kont iktar nipprova nifhem l-affarijiet kif huma bid-droga jien. Kont insaqsi ħafna mistoqsijiet lil nnifsi u iktar bdejt nieħu biex nipprova nifhem. Ma kontx insihom il-problemi tabija. Ġurnata fost l-oħrajn irrealizzat li ħajjita ma tistax tibqa' sejra hekk. Id-droga kienet qed tikmandala ħajjita. Bdejt inħares madwar in-nar tkissiru it-tfal nħallihom waħedhom. Fiduċja xejn. Kull wan set li jkollok tixja droga. La tkun taf lek sebaħx. Jien ġejt irqiqa laqas. Laqas nista' nqol beqda fuq is-siġġiet pjuttost nista' ngħid. Għax inweġġa kont beqda fuq is-siġġu blada. Iddeċidiet li kien wasal iż-żmien biex tmur titlob l-għajnuna sabiex tkun tista' teleb dan il-vizzju ikraħ. Ma sax tibqa' tikdeb miegħek innifsek. Għattom għandi problema ta' droga. Ġabu l-ambulanza, mort l-isptar. U minn hemmhekk bdiet il-mixja tiegħi tlejt Mount Carmel għamilt 6 ġimgħat. U mbagħad ġiet tal-Kahri ta' Snensi tarani hemmhekk. Tatni d-data u bdejt il-programm. Ma kienx faċli għax ma kontx naf x'ħansib, imma vera li t-tadi li ma jibqax dik il-ħajja. Allura issa ili kif inhi ħanagħmilha di. U dħalt sibt ħafna għajnuna mill-istaff. Kull problema li kelli tkellimta magħhom dejjem lesti biex jismgħuk u jgħinuk ixini.
Emma ridet li wlieda ma jaddux minn dak li għaddit minnu hi fit-tfulija tagħha. Bdejt nimmissihom u għamilt siġġimat biex rajthom. Siġġimat Mount Carmel. Għax imbagħad tibda taffaċċja r-realtà u tgħid x'għamiltilhom tħossi l-gilt u inti. X'għamiltilhom fit-tfulija. Fil-verità qatt ma rridx nagħmel kif għamlet ommi lili l-tfal. Għax baqgħet timbru dik f'ħajti. U ma rridx jekk l-tfal jien. Allura ta' nagħmel xi ħaġa. Illum ila 2 snin u 3 xhur ma tmiss ma' droga. Bdilt il-mod kif naħseb, il-mod kif naġixxi, naċċetta li l-ħajja mhux dejjem kif tridha inti, jiġu momenti ħżiena, imma taħseb il-mod differenti hu kif taġixxi għall-affarijiet. U id-droga mhux is-soluzzjoni, id-droga ġibek ħafna iktar inkwiet. Ġibek bla flus, ġibek bla fiduċja man-nies, ejja ġibt il-fiduċja mal-familja u it-tfal jafdawni. Nista' nafda lili nnifsi wkoll f'ċertu affarijiet. Però xorta ma nħux l-affarijiet for granted. B'determinazzjoni tgħidilna li se tibqa' tkun b'saħħitha biex dak li gwadanjat matul is-snin ma jitirx marrieħ f'sekonda. Ma nistax nerġa' mmur f'din it-triq. Titlef kollox terġu. Dak li bnejt kissru f'sekonda. Dak li bnejt f'sentejn u nofs, f'sekonda tista' tkissru. Għax ma kienx faċli biex wasalt sew. Bdejt mix-xejn rġajtu. Emma illum tixtieq li tkun ta' aspirazzjoni għal min jinsab maħkum minn dan il-vizzju ta' droga. Ma jaqtawx qalbu ma jfittxu dejjem l-għajnuna. Għax hawn għajnuna. Aħna naraw droga biss sabiħa. Imma għajnuna u xkont ngħid kif jista' jkun kif jisimma meta fittix l-għajnuna dejjem sibta jien. U nkunu onesti hu, ma nfusna. Dik naħseb l-importanti li tammetti li għandek il-problema. Min hemm tibda kif tinduna l-problema.